Tul il-jum tas-Sibt, uffiċini fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista kienu mballati bin-nies imqabda biex iċemplu lill-attivisti biex jattendu l-mass meeting ta' nhar il-Ħadd, dan fi sforz aħħari biex il-mass meeting nazzjonalista ikun wieħed ta' suċċess. It-telefonati anke mill-każini kienu ilhom isiru sa mill-mument li tħabbret il-protesta filwaqt li Simon Busuttil għamel jiem idur il-każini nazzjonalisti iħeġġeġ lill-attivisti biex jattendu. Anke jekk qed jgħid li din hija protesta nazzjonali wara l-erba' ħitan u fuq il-linja tat-telefon lill-attivisti qalulhom li issa huwa l-mument li jagħtu daqqa lill-gvern. Simon Busuttil tkellem b'ton differenti ma' numru ta' ġurnalisti minn midja bl-Ingliż li ċemplilhom personalment u stedinhom biex jattendu din il-protesta. L-Alternattiva Demokratika f'konferenza tal-aħbarijiet il-Belt iddeskrivew lil Busuttil bħala arroganti u insolenti. L-Alternattiva fakret fir-rekord dwar korruzzjoni tal-Partit Nazzjonalista u qalu li mhux se jattendu. Fl-aħħar jiem il-Prim Ministru iddeskriva din l-attività tal-Partit Nazzjonalista bħala waħda mhux kredibbli. Ma mmurx għax min qed jorganizza mhuwiex kredibbli. Mhuwiex kredibbli għaliex kien parti minn gvern korrott u għaliex kien parti wkoll minn sistema illi meta kien hemm il-problemi kollha li kulħadd jaf bihom fosthom l-iskandlu l-kbir taż-żejt għalaq ħalqu u ma għamel xejn.